M'għandniex għalfejn nibżgħu mid-diversità ta' kariżmi fil-Knisja, għal kuntrarju għandna nifirħu li qed ngħixu din id-diversità. Id-diversità u l-għaqda ġa kienu preżenti sew fl-ewwel komunitajiet insara u t-tensjoni kellha ssolvi ruħha fuq livell ogħla ta' tmexxija. Mhux biss, biex nimxu l-qudiem fit-triq tal-fidi hemm bżonn ukoll ta' dijalogu ekumeniku ma' ħutna ta' denominazzjonijiet u komunitajiet insara oħra. Dan mhux biex iħawwadna jew ifixkilna, imma huwa rigal li Alla jagħti lill-komunità Nisranija biex tista' tikber f'ġisem wieħed, il-ġisem ta' Kristu. Ejja naħsbu pereżempju fil-Knejjes tal-Lvant. Għandhom it-tradizzjonijiet tagħhom, ir-riti liturġiċi karatteristiċi tagħhom, iżda jibqgħu fl-għaqda tal-fidi, huma jqawwuha u mhux jaqsmuha. Jekk huwa l-Ispirtu Santu li jmexxina, l-abbundanza, il-varjetà, id-diversità ma jġibux tilwim. L-Ispirtu Santu jfakkarna l-ewwel u qabel kollox li aħna wlied maħbubin minn Alla. Kulħadd indaqs fl-imħabba ta' Alla u kulħadd differenti. Nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu Santu ħalli narfu r-rigal tal-kariżmi differenti fil-komunità Nisranija u biex niskopru r-rikkezza ta' tradizzjonijiet ritwali diversi fil-Knisja Kattolika.